Nilqawkom għal podcast ieħor din il-ġimgħa magħna għandna lil Marġi u ma' Marġi ħanitkellmu dwar enerġiji, spirti. Marġi minnaqa li sirt nafa għandha ħafna esperjenzi u anka tagħmel ċertu meditations li ħanitkellmu dwarhom iktar il-qudiem fil-podcast. Diġà kellna lil xi ħadd simili fil-passat dwar da s-suġġett u ntoġob ħafna, allura ddeċidejna li nistiednu lil Marġi magħna għax iktar naħseb iffukata fejn jitlu spirti, imma ħanintroduċiha u tispjegalna iktar. Nilqak Marġi fuq il-podcast tagħna u grazzi tal-li lqajt l-istadina. Tal-li tajtuni ċ-ċans li niġi hawnhekk. Tista' tgħidilna naqra minni Marġi u minn fejn bdew forsi l-esperjenzi tiegħek u x'minn meta kont żgħira. Spjegalna minni Marġi l-ewwel. Mela, Marġi hija mara sempliċi, tfulija ma kellix ingor, ġifieri rigward ġenituri, però kont dejjem inkun bullied. L-iskola, ma' tfal, nilab, dejjem bullied. U dejjem kont naqra tagħlija waħdi. Ġifieri dak it-tip nilab waħdi, nimmaġina waħdi. Minn dejjem tagħlija waħdi. Pjuttost għadni s'issa li għandi ħbieb ġifieri u nħobbhom il-ħbieb, però irrid l-ispazju tiegħi u nħobb noqgħod waħdi. Tajjeb. U allura dawn il-connections mal-enerġiji daw l-esperjenzi meta bdew kont għadek żgħira? Mela, naħseb kelli forsi xi 18. Kelli nanna mietet, nanna kont inħobba ħafna ħafna. U mistjajta ħafna. U darba minnhom niftakar qiegħda fuq is-sodda, qed naqra ktieb u xi ħaġa bdiet tgħidli dur. U nara nanna fuq il-Petruna. U qalt li tqgħodx tikbi. Qalt li inti la tkun miegħi mbagħad. To be honest, dak il-ħin bżajt. Tant bżajt li l-għada mortant qassis, għax sibni ħammut. Ħadd pjaċir li rajt in-nanna. Qatt ma kienet kelli esperjenzi hekk. U l-fatt li qalt li daqt tkun miegħi, speċi dak il-ħin bżajt. U minn hemm bdejt speċi ninteressa ruħi ħafna, bdejt anka nixtri kodba Into the Unknown u ninteressa ruħi f'daw l-affarijiet u kont bdejt bil-crystals u bdejt nagħmel meditations u hekk. U nixtieq ngħid minn hawnhekk ġifieri iltqajt ma' żewġ persuni li kienu spiritualisti ħafna li jgħinuni ħafna fil-ġurney tiegħi. Wieħed minnhom barrani llum m'għadux hawn Malta u l-ieħor għadu hawn Malta li għajnuni ħafna fil-ġurney tiegħi, fil-passaġġ tiegħi. Nħossni li kbirt ħafna, ġifieri kbirt fil-ħsibiet tiegħi. Spiritualment. U minn hemmhekk bdejt niftaħ Bibien. Bdew jinfetħu l-bibien. U mbagħad bdejt noħlom u speċi li noħlom jekk pereżempju jekk ħlomt bin-nanna tiegħek u tgħidli pereżempju il-sera jgħidilha u niġi ngħidlek li tkun qalt lin-nanna tiegħek, ikun veru. U ġieli eżempju ħlomt b'xi spiritu li qallek biex tgħaddi messaġġ u forsi l-persuna jridek tgħaddi messaġġ lilha inti ma kontx tafa. Issa jekk f'dak ġeneralment meta jiġu fil-ħolm inkun nafhom, però ġieli kelli problema li ma nafx fejn ħansibhom.
Eżempju, kas wieħed kienet mami ta' waħda, kien jgħodu ħdejna tfal. U għalt li bdiet tikfi insomma, għalt li għamilli pjaċir, għalt li għajdilhom, għalt li għax iġġildu l-aħwa, għalt li għajdilhom. U jiena f'qalbi għat fil-ħodu, ġeneralment, ħol meta jkun messaġġ niftakru. Il-pija noħlom kull-jum ma niftakrux. Imma meta jkun dat tip ta' messaġġ niftakru. U bdejt ngħid issa sewwa fejn ħansiba. I mean. Ġifinti darit lek ommom, jew rajt ommom. U għalt li għamilli pjaċir għajdilhom biex jitkellmu, għalt li għax ma nistax noqgħod bi kwieti. Għalt li għandhom il-problemi qed jiġġieldu, imma daw kienu ġifieri żewġu telqu, kienu jqogħdu fejn il-mami. Għad fejn ħansibhom. Mela darba kont Burżebbuġa, wara ftit żmien ġifieri għax jiena ġieli nħobb immur nhom Burżebbuġa u qed ħammur nixtru ħobża biż-żejt ġo tali ħanut. U man nara kombinazzjoni waħda mit-tfal tagħha. Fil-fatt ħina tillam fuq tikpi u għalt li vera speċi mid-ġildin kellhom problemi. U għalija dak sodisfazzjon għaxin li nagħmel nuhu pjaċir għax ngħin. Fimt? Speċi dak is-sodisfazzjon tiegħi biex ngħin. U ngħid grazzi ġifieri li nista' ngħin. Ġifieri biex nagħmlu ċadda ma tagħmlux bħala xogħol imma bħala it's your everyday life. Le. U jiena ma nagħmilx readings, però jekk ħaniltaqa' ma' persuna u nħoss li għandi ħanejdilha xi ħaġa, ħanajdilha. Pereżempju, dal-aħħar ġilli batuli anka fuq Facebook, jistaqsuni pereżempju xi ħaġa jew hekk. Fejn nista' ngħin? Ngħin. Inħobb ngħin. Għax għalija jien li ngħin l-ispirti u ngħin persuna itini sodisfazzjon kbir. Ġifieri kapaċi tgħin persuna li anka forsi ma tkunx rajt xi ħadd jiġi minnha fil-ħolma jew ikkonnektat ma' xi ħadd. Għax awtomatikalment l-enerġija nħossha. Fimt? Mhux dejjem, ħankun onesta. Imma pereżempju ġieli nkun bil-qeda ħdej xi ħadd u jew qed nieħu drink x'imkien, eżempju darba minnhom kont session u ħriġna ġifieri u kien hemm Ingliża mal-bar qed tieħu drink. U xi ħaġa bdiet tgħidli mur għajdilha. Jien stess, għas nkun naf kif ġid diskors, dil-mara ma nafix, Ingliża ġifieri kienet mal-bar, qed tieħu drink, u għedtila hello, għalt li ħaj, insomma, dik speċi baqgħet tħares lejja. Għedtila trid maħfra minnant il-mami, u għedtila imdejqa ħabba l-mami li speċi mal-ħaġ tlabta biex taħfirlek. U dak il-ħin nfaqat tikfi speċi għan itni wek għattela l-mami ħafritlek. Issa kif jiġi da diskors tajdlix. U laqas dak il-ħin ġifiri ma konċ preparata, imma ġost ħarist leja u ħassejt li għandi ngħidilha dak il-kliem. U għalija di kiena mort id-dar jena kienejn persuna u koll inħoss sodisfazzjon kbir. Issa ħankun l-avukat tax-xitani, edha bil-qeda ħdejk. Fos xi ħaġa. Għandek xi messaġġ. Jiena nemmen ħafna. Jiena nħossok li inti bħala bniedma sensittiva ħafna. Ħafna sensittiva. Min jarak ma jaħmlekx sensittiva. Ġifieri tidher Għala bibi. Imma nħossok li inti sensittiva ħafna. Ħafna sensittiva. U nħoss li hemm xi persuna li inti vera timmissija f'ħajtek. Li speċi you moved on. Imma għadha marbuta ma' qalbek. Dil-persuna ġejja lura. Issa futur ma nistax ngħidlek. Li nista' ngħidlek hu li jekk inti dil-persuna trida lura, maħdem għaliha.
Però ħobb li l-ek innifsek, ma naħsibx li tħobb li l-ek innifsek bizzejiet. Xettika ħafna fuq Ma nafekx. nifsijin. Però ma naħsibx li tħobb li l-ek innifsek bizzejiet. Maqdar ħafna li Eżatt. l-nifsi u dejjem m'għandekx hemm xi ħaġa għalfejn. xirrid nirranġa u nagħmel. Dik inħossa fik, ġifiri li ma tħobbx li l-ek innifsek bizzejiet. Però kollha vera li Jekk dak il-persuna, jew dik il-persuna trida lura, l-ewwel trid tħobb lilek innifsek. Mbagħad tara kif il-bibien jinfetħu. U iddependi fuqek innifsek. Ħadd ma ħajamlek kuntent. Inti tagħmel lilek innifsek kuntenta. Ħadd dik daħħalha f'moħħok. L-ebda persuna ma tagħmlek kuntenta. Il-kuntentizza inti tittamela. Ta' sensitività vera li hemm persuna li għadha hemm wara ħafna snin vera wkoll u li maqda li l-nifsa ħafnija vera wkoll. Ġifieri, wow, wow. Dik titdaħħal ġo moħħok li tajt jiena ħadd ma ħajamilni kuntenta. Inti tkun kuntenta għax jista' jkollok bniedem iħobbok jadurak u ma tkunx kuntenta. Jekk ma tkunx kuntenta inti ġo fik innifsek. U għada nsieħ. Illum jgħod. Very powerful. Thank Illum. you. Dejjem xi day by day. Illum. U jekk għandek xi ħaġa li ma tistax issolvija, itlaqa. Jafu x'qed jagħmlu. If it's meant to be għalik, m'hemmx escape. Thank you. Thanks. Mela, għalemna għas-suġġett. Ġiri għaddejt me esperienzi forsi bżajt. Tannanna bżajt, kif ġiġaħatlek. Ma jmin forsi Imma, nabdew iġġilek xie affarijiet. Ek trid ngħidlek esperjenza. Għajli. Jiena kont naħdem ġoħanut partikolari, u kont nbeħ ħwejjeġ u hekk, u kienet tiġi persuna tħobb titkellem miegħi. Pero qatt ma stajt inħares f'għajnejha, kont naf li hemm xi ħaġa li għalkemm kont inkellimha, imma qatt ma stajt nagħmel dak eye contact magħha. U darba minnhom fetħet qalba miegħi u speċi ta' kienet labet b'ċert affarijiet dark. U jiena sadattant kien hemm dik il-persuna li għenitni ħafna fil-passaġġ tiegħi u fl-ispiritualità tiegħi u għattila neħdok għandu. U dak il-ħin iddiskrivituli mingħajr ma kienet attrata ġifieri dal-persuna. Sadattant ċempiltlu u speċi għatlu biex nġiba. U għalli għalli però inti tiġix. Għalli wassala, għalli bqa barra. Għalli għaxadek m'intix preparata. U jiena defsa. Kif inta libni l-kurzita xorta nitfa. Għetlu sewa, għetlu mela jiena taxi driver ġifiri, wassala, għalli m'intix lesta, imma minn hemm u minn hawn rid timmur. Insomma, tlajna u hekk. U beda jkellima u whatever. U f'daqqa waħda beda ma nafx beda jgħid. Għax ma bdejx nifmu. Beda jisu jitlob speċi fuq u hekk. U f'din f'daqqa waħda bdiet taqleb għajnejha, bdiet titkellem bl-Arbi, bdiet tgħidlu kliem għaxxen. Bżajt. Mhix nalaba tal-hero. Bżajt li seta jiġi ġo fik, kumbaħ. Bżajt u biex taxxab bdiet tgħidli ejja, imma ma nistax nieħdok. U bżajt u kpejd dak il-ħin u mort fil-kamra l-oħra, qasna fil-mimma bdejt nitlob. Il-kulħadd dejt nitlob. Spirit, il-kulħadd dejt nitlob għax bżajt.
Mbagħad skoprejna ġifieri li kellha spiritu ta' mara Libjana, kien jisimha Lajla u kienet mitet bil-baby b'kollox. U spiċċat daħlet fiha u riditha toħroġ pregnant biex ikollha baby speċi, biex terġa' tħoss dak il-bondage ta' baby. U ma kienx ċajta ġifieri dik, Nimmaġina. U niftakar kien għal-issa la speċi d-defistu ġejt, irridek speċi di xandara. Imma ma kienieċ esperienza sabiħa xejja ġifieri. Illum napprezza li rajta, għax iktar emmint, iktar nemmen fl-ispirti ġifieri, iktar ġalitni nemmen, pero dak iż-żmien vera, kien għadni green, kien għadni ma esperjenzajt ċerta affarijiet. U bżajt. Umbat wans li ġatlek xamilt tajt mill-li t-esperimenta u iktar tal-fjom biex t-tallem. Iktar ġejt open. Umbat iktar ġejt open, għax umbat iktar emmint. Li dal-affarijiet vera jeżistu. Li mumiex ċajta. Dernu. Muminaw nishtiq najt ġifiri il-ħafna daw li forsi għamlu Ouija boards u Black Magic u ma jċajtawx bla l-affarijiet. Għax mumiex affarijiet ta' ċajt. Jekk jitollok nimmaġa spiritu ħażin veri b'sab. Efem ħanajtek. Imma ġeneralment, met inti tagħmel ċerta affarijiet, tittamilhom pereżempju għal skopijiet tajba, għax dawk għandhom bżonna. Huma għandhom bżonna u aħna għandna bżonnhom. Fimt? L-intenzjoni tkun tajba. Mhux biex tagħmel ħsar. Fimt? Jien għalhekk ġieli weġġa meta ċerta nies waqgħu l-affarijiet daw l-affarijiet għaċ-ċajt. Jiena li tkun xettiku għax minn ma jesperjenzax taqla ħafna kummenti li illużjoni, li forsi inti qed timmaġina, għandhom dritt. Għax jekk qatt ma jkunu esperjenzaw, għandhom dritt. Però li iż-żebla l-ispirti ma naqbilx magħha. Toġġani, ħanajtek. Naħseb li anke jekk ma taqbilx għandek speċi tkun respectful fuq għal-ħaġa jew jekk ma temminx għandek taf kif that's your opinion u min jemmen għandu kull dritt ġifieri jemmen u jekk esperjenza xi affarijiet who am I to tell you mhux vera u whatever. Le, ma għaw minnu xettiku ħafna u għaw min ġifieri timmaġina. Imma meta tara l-affarijiet qed tarhom bajnejk. X'ġifieri qed nimmaġina. Jiena naħseb ukoll hemm l-influenza tat-talim tar-reliġjon ukoll li taffettwa li bniedem forsi ma jemmix jew jgħidlek dak spiritu ħażin. Però jien naħseb anke l-Knisja temmen fihom dawn l-affarijiet għax meta jmut xi ħadd tajt Alla jtih il-mistrieħ ta' dejjem u d-dawl ta' dejjem jiddi fuqu. Għax at the end of the day aħna x'aħna mhux spiritu bil-ġisem. Ma mbagħad tallem ukoll li m'għandekx xilabda u l-affett li m'għandekx laqas jiena. Jiena nemmen ukoll li jista' jkun forsi għax once li tiftaħ daw il-bibien tant hemm affarijiet u tant il-moħħ jista' jikber li fil-verità forsi aħna nużaw 5% mill-kapaċitajiet li għandna. Ma nużaw. Li forsi dik ukoll tbeżza li jista' jkun hemm ċertu progress. Kulħadd kapaċi jesperjenza, imma min jibża ma jużawhomx dawl, ma jużax moħħu u ma tużax il-kapaċità tiegħek, imma mhux għax jien speċjali. Fimt? Jiena xkont nagħmel meditation, nidħol deep, u once li inti tidħol deep fil-meditation tibda tiftaħ imbagħad. Fimt? Fuq il-meditations kellmu dal-waqt ukoll ta'
kont semmejt li, jew semmejna xinkonna, xi esperjenzi wkoll li għaddejt minnhom id-dar. Tgħidhomna naqra. Mela le. Id-dar konna nesbina u t-tifel, ġifiri t-tifel tiegħi mhux żgħir kien diġà kbir. U l-iktar li kienu jiġru lilu, għal-parti li kont inkun hemm jien, eżempju kien jixel il-bathroom imur biex iġib il-ħwejjeġ u jisibha mitfija. Eżempju, switches tal-friġġ ma tistax tolqtu fejn qiegħed. Ġifieri titbaxxa qiegħed lew wara, ġifieri mhux faċli titfih, mitfi. Il-television mitfi. Inkwatri għawna. Eżempju, kodba jaqgħu waħedhom fejn qegħdin il-kodba ma jistgħux jaqgħu. Eżempju, darba minnhom qed naħdu kafè fil-kċina u nisimgħu xeba storbju. I mean għandi tieqa bix-xampuż u nsibuhom kollha fil-kurutur. Tifel twerwer, ġifieri. Ma setax kien ir-riħ, ġifieri. Ma taqa' magħluqa waħda u kieku stess waqgħu bir-riħ kien jiġu fejn it-toilet, mhux itiru għall-kurutur. Ġifieri t-tul tal-kamra kollu u jtiru għall-kurutur. Ħadd ma titgarhom, litteralment garhom. Fimt? Għax għall-ewwel dejna ngħidu waqgħu, imma waqgħu mhux se jtiru fil-kurutur. Fimt? Jiena t-tifel ġifieri għadu sal-ġurnata tal-lum ma jiġix id-dar. Erħila li issa m'għadna nesperjenzaw xejn. Għax jiena kelli suspett ġifieri li kienet tiġi persuna d-dar u kienet tiġib enerġija magħha, spiritu magħha. U din l-enerġija li forsi ma kienx daqshekk tajba. Ma naħsibx li kienet ħażina, tax ma kien jiġrilna xejn ta' barra. Ġifieri ma pprovaw weġġawkom. Le, u kont norqod ġifieri norqod tranquilla. Ħanajtek jiena ma kontx nibża. Imma it-tifel kien jitfalili in-naħa tal-bib, għax kien spiċċa jorqod miegħi. F'sodda differenti, imma speċi ta' kien jibża. Jiena ma nibżax daqshekk. Mbagħad meta ma baqgħetx tiġi dik il-persuna. Jiena nemmen ukoll tali ħafna min-nies għandhom dik l-ora l-enerġija madwarhom ġieli tiġi persuna ħdejk u tgħidhom ma xi dwejjaq jew iġġi titlaq l-MD. Naħseb Dik taffettwani ħafna jiena, ġifieri dik inħossha instinct mal-ewwel. Ġifieri jekk persuna inħossha li mhix tajba għalija, laqas inkun kapaċi nħares f'għajnejha. Dik inħossha għand it-tifel bħali wkoll. Eżempju, dik idu l-intuition tħoss ħafna, fimt empat. Ninduna pereżempju meta persuna ngħid di ma toċċ għalija. Inġili ġaw li affarijiet nsemmu fuq hekk. Ejja ħanġib eżempju meta kont noqgħod l-Ingilterra, eżempju kien jiġi xi ħadd ġdid jaħdem magħna u kienu kemm all right jew kemm okej kont ngħidha xejn ma toġobni dil-persuna. U le x'intajt taħseb x'inti tkun qatt jiġi żmien l-ispeċi xil stabas in the back jien, u le u għed tifissa u kien jaddi żmien u kien għed tiġri vera u kien għedu lallu kellek raġun kun għedu min bniedem inħossu. I can tell ġifiri u someone li nistana f'da jew le ġili mort naqazmer ċajmin ħsibt li forsi persuna nistana f'da u kien għed the other way ta' imma meta inħoss il-ħażin dejjem inkun korretta fiha dejjem. Eżatt. I prove my point ma' żmien. Dik naħseb kull bniedem għandu dik l-enerġija. U kull bniedem iħossha ma' ħafna drabi ħafna ma jagħtux kasa dik. Eżempju ġieli tkun għaddejja mixja fit-triq u xi ħaġa tgħidlek tgħaddix minn dik it-triq. Illum il-ġurnata sirt nobdi. Inħossa dik, konxja tagħha, fimt? Jo pereżempju nkun ħanibda ninkwieta fuq xi ħaġa u xi ħaġa tgħidli toqgħodx tinkwieta. Itlaqa. Fimt?
Dik tkun kulħadd kapaċi ta', mhux għax jiena speċjali, però ħafna min-nies ma jagħtux kasa dik. Dik l-intuition ma jagħtux kasa, fimt? Huwa tajjeb li tagħti każ dak jgħidulu l-inner instinct. Li inti tagħti każ x'qed jgħidlek hawn. Fimt? Jien milux ta' xi 1 week, 2 weeks ago. Konna jienu persuna oħra mhux nsemmi fej u hekk. U dil-persuna bdejt ngħidilha qed inħoss li ħajiġri hekk malajr. U bdejt għawil x'inti taħseb qed bdejt ngħidilha Madonna ngħid l-affarijiet li qed nara eżempju madwari u li qed inħoss ngħid li qass nilħaq nispiċċa l-kelma jdoqli l-mowbajl dak il-ħin. U kienet dak li għadni kif għatti l-oħra, għat li Madonna isek ċaqlaqta, għattila mux ċaqlaqta kontinni nħossa jumej. Dik nemmina jiena. Li ġejja dil-ħagġa. Nemmina, u nixtieq ngħid minna wkoll li negattività. Li bniedem ikun negattiv. Per eżempju dejjem kaxinek. Iktar ħajġrilu dak. You have to manifest good things, so good things come back to you. Eżatti, diki. Fim? Naħseb għaw bżonn iktar talim how to Mawx manifest bizzejiet things ukoll. awareness. Ta' gruppi, mux mawx. Għaxina minna għek, ringrazzja ġifiri li dawk iż-żewġ persuni li għenuni ħafna. F'dal passaċ ġifiri, għaxina qabel kont nibza minn l-għada. Jena kont tibta persuna jiena l-għonet t-saparajt zaħira. Kienat kelli t-tifel zaħira. L-ura kif sen kampa, kif se, kont nibza ħafna. Kont ħafna nibza minn l-għada. Mux għet najdlek li l-lum il-ġurnata kien għala xaħġa għan inkwieta ta' ġifiri, mux li imma jekk ma uġġet li ma nistax insolvi, I let it go. Fimtu xaġa tibda tajdli tikkalmani. Jien per eżempju, kas minnom meta rajt li kien hemm żgur xi ħadd miegħi. Kienu daħlu lid-dar u ġifieri serqu li kollox, dar ta' taħt fuq. U żgur kien hemm xi ħadd miegħi dik inara. Il-kalma li qabditni, ġifieri tifel qedlu murant in-nanna, qedlu speċi n-nanna tinkweta jixu tgħidilix. U għamilt lejl sħiħ, ġibt il-garbage bags u nerfa, fil-bedroom qas kelli kaxxun postu. Immaġina, ġifieri. Hemmhekk ukoll dik għalija dik it-trauma ġalitni nemmen li hemm xi ħadd miegħi. Għax kelli ċerta kalma. Moment bħal dak ma tantx tkun kalma fil-verità. Għall-ewwel ġejtixni ġo trans. Għax niftakar il-pulizija bdew jgħidu irfawa dik il-mara, għax ntfajt baqar kubteja mal-art, u bdejt ngħid x'biċċa ġara u nidvandal hekk, nidvandal, isni ntlift minn sensija bix-xokk, fimt? Imma mbagħad xi ħaġa kienet issa ħassejt xi ħaġa miegħi hekk li fil-fatt meta ġew it-tifel għallissa speċi nejn ġiet it-tfajla tiegħu biex jgħinuni, għattilhom kollox lest. Sa nitkellmu naqra fuq il-meditation. X'tip ta' meditations ġieli għamilt? Mela. Għal min ma jifhimx fuqhom. All right, mela. Għal min ħajibda l-meditation, tistennewx li ġifieri ħadd tikkonċentra u ħadd irrilaksja mal-ewwel. Jiena niftakarni bdejt bil-breathing. Kien jgħidilna nifs il-ġewwa u l-barra, mużika soft, titfi fid-dlam daw l-baxx, u kont nifoka fuq il-breathing. Għall-ewwel bdejt ngħid nittawalek u ngħid x'qed jagħmlu speċi. Imma mbagħad inti awtomatikament meta tibda
Per eżempju, timmaġina xi ħaġa li vera tħobb edha fej il-baħar tila, tixarrablek saqajk, tħoss ix-xemx fuqek, is-sensi tħoss is-sensi ta' jdejk, ta' saqajk. Fimt? U tibda titgħallem tirrileksja. Eżempju tista' timmaġina forsi li qiegħda tara bridge il-bot. U qed timxi lejn dal-bridge. U n-naħa l-oħra ta' issib pereżempju ġnien sabiħ. Qed tirrileksja. Mbagħad tibda, speċi tibda tidħol fil-fond, tibda tara affarijiet, tibda tara l-maħbubin tiegħek, li mietu. Ftakar darba minnhom rajt in-nanna bil-kelba. Il-meditation iktar tiftaħlek. Iċ-ċakra. Eżatti. Il-crown chakra. Tawni. Dik it-third eye. All right. Fimt? Dik mbagħad trid tkun iżjed. Mbagħad kont jiena biex pereżempju kont iktar nitgħallem u hekk niftakar kien ikonna da sessions, kien ikonna envelopes u kulħadd jiġi pitrat ta' xi maħbub tiegħu. Pereżempju jiena ħadd nanna, inti ħadd xi ħadd. U rridu jkunu ta' xatt li miet? Mejtin. U konna nagħmluhom f'envelopes kollha l-istess. U konna nagħmlu trejek u tippikja envelope u tipprova tħoss minn hemm f'dak l-ritratt biex miet minnu x'raġel u x'mara. Fimt? Konna nagħmlu dat tip ta' sessions. Oh nice. Ħafna. U dawk jsiru Malta? Jsiru Malta u ngħidlu grazzi minn hawn għaxejni ħafna għax jiena mort għandu total loss, ġifieri, għax kont għaddejja ħafna problemi, u nirringrazzjah minn hawn tal-li iltqajt miegħu speċi għax għallimni ħafna tani tools biex nitgħallem u minn hemm inħossni kbirt ħafna. Biex nibdew nagħlqu u nixtieq forsi l-aħħar kummenti tiegħek. Messaġġ jew għal min nibdew b'messaġġ għal min qed jidħol fihom daw il-meditation u hekk. U mbagħad wara messaġġ għal min mhux xettiku imma għal min forsi u arroganti forsi jweġġa dak li jkun daw l-affarijiet. Mela li nixtieq ngħid l-ewwel ħaġa huwa tħaltux ir-reliġjon mal-ispiritwalità. Ir-reliġjon huwa reliġjon u l-ispiritwalità tista' tkun spiritwali imma still reliġjuża. Tista' temmen f'Alla, tista' temmen f'min tħoss li tittemmen, fid-divine tgħidlu li trid. Fimt? U tkun spiritwalista. Spirituality hija way of living. Mhijiex reliġjon, għax ħafna jħaltu jgħidulek imma jekk aħna nemmnu f'Alla ma nagħmlux dal-affarijiet. Le, mhux veru. L-ispiritualità hija a way of living, mhijiex reliġjon. Ma jfissirx li għax jiena spiritwali ma nemminx li hemm xi ħadd kbir. Minix, ġifieri nemmina, imma spiritualità hija a way of living, kif tgħix aħjar. Kif inti tgħix pożittiva, kif tneħħi l-biża, kif ħadħobb il-ħaddieħor, kif tħobb il-kulħadd tħobb, mhux ma tgorx ta' u ma nirrabjax għax iħen irrabjax, u mbagħad li inħobb li l-nifsi. Find the calmness in yourself. Fimt? U titlali bħal kulħadd, ġifieri, ma jfissirx li ma titlalek xiktar, għax tidra tirrispetta lilek innifsek u ma tkunx trid min ma jirrispettakx. Jekk kienet nirrispettak, irrid rispett lura. Fimt?
Dik hi l-ispiritualità. Very Fimt? nice. U nixtieq ngħid ħaġa oħra wkoll, min jemmen fl-ispirti ma jfissirx li ma jemmenx f'Alla. Jiena nemmen li aħna nevolvu. Aħna ma nifqux hawn. Forsi ħafna jitqu jgħidu l tissir trap. Le, mhux ver, ma jistax ikun. Ma jistax ikun aħna ndaqshekk nifqu. Jekk aħna spirtu, l-ispirtu tagħna ħajbqa' jevolvi. Fimt? Mbagħad inti iktar ma tidħol f'dawn l-affarijiet, iktar tibda tikber u iktar tibda temmen. Temmen li hawn ħajja oħra. Eżatt. U messaġġ għal min forsi mhux axxettiku imma rispettabbli għal min forsi jgħid ċertu min jgħidu dawk imġiena u dawk hekk u intom tħarfu hekk għandek xi messaġġ lejn Ħanajtek kulħadd kif ġat fil-bidu, kulħadd għandu dritt jikkritika. Speċjalment jiena jekk qiegħda fuq il-medja soċjali, il-kritika dejjem ħassiba, ġifieri dik tittaċċettan, kellha tersax. Fimt? Però mhumiex affarijiet taċċajt, le, mhumiex affarijiet taċċajt. Jiena li esperjenzajthom gburija l-ewwel nettu ferħana li nista' ngħin il-ħadd ieħor bl-ispiritwalità tiegħi. U li nixtieq ngħid biss għax iweġġa meta jiżebilħu l-ispirti, dawk huma maħbubin tagħna. Għajn tista' tkun mhux pjaċir li tħoss il-mami miegħek. U kulħadd kapaċi jħossa. Min mhux għax speċjali, għax konxja ta' dal-affarijiet. Ġifieri min jekk inti tiġi konxja, ħatħoss min mhux speċjali. M'għandi xejn speċjali, ma nemmen. U minn hawn dik nixtieq ngħid. Mhux qed ngħid biex jemmnu. Ma jrid jemmen, ovvjament, dik hija deċiżjoni tagħha. Eżatt. Imma m'hemmx għalfejn tiddiżirrispetta lil min irid jemmen. Eżatt. Daqshekk, ġifieri u il-maħbubi minn tagħna jiena nemmen dejjem magħna. Dejjem. Grazzi, Margi. Thank you. Grazzi lilkom ukoll. Tajtuni da ċans, ġifieri, għax taqt ngħaddi dan il-messaġġ. U fejn issa ngħin. Grazzi tal-li l-għajt l-istedina tagħna, kien vera programm interessanti u vera ħadd gost nitkellem miegħek. Tant ieħor. Aħna nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla llum magħna għandna il-maskoti li ġiġejti l-arċi. Nawkom il-ġimgħa d-dieħla l-podcast ieħor kull nhar terba' fil-5 ta' nofsinhar fuq il-midja soċjali tal-istazzjon PMN. Grazzi u l-lejl tajjeb.